Jien kelli ġixsijiet, mux bitċajt, mux bitċajt, kont nejt il-Rosario maħħom, tajjeb. Wahda, il-nanna kienet kwieta, imma il-Rosario kienet daħħal il-ger, bat, u kelli t-sija Peppa. U daw bil-fors it-tejt il-Rosario, kont nejx ħafna il-nanna. Mal-impoġġu, ma kont neħu għos nejdu il-Rosario, x'5 minuti jkun list. Tajjeb, imma telli għaġviri, u sakem għad ibda bil-Gloria, l-oħra kun ġatel bis-slima. Ta' ek, il-Gloria mis-slima jkun il-Gloria. Sorry, ħalaċen korreġik. Wara la Gloria l-missierna tiġi. Gloria mis-simli Kont najdu riqda, għax kelli kuġini tijaj nanna l-istess, kienet bil-fors irridu najdu, ġviri nitlu xħin nitlu. Jek nitlu fl-4 ta' filgħodu, fl-3 ta' filgħodu, bil-fors irridu najdu Rosario. Bis-serjetà, Allora kont kun norqot. Fiex ħin nitlu. Ma ġifiri. Anything fiex ħin nitlu qabel nordu bil-fors irridu najdu Rosario. Konna morru disko. Le, konna najdu bis-serjetà posta. Konna najdu posta. Le, mela, kajjen, nifimma. Le, nanna kienet kurrida, ma bil-fors it-tismana najdu għax konna nordu bis-saqqijiet ħdeja. Kien tajdinna, kienet kunna. Għariqda tajdinna, jgħidu l-għana Kod nitfaħħa waħda t-tarax kie kull il-nanna. Vera, le. Kemmen taħda. L-erba ta' fil-ħodu. Inti ma tafx nanniet, ux vera. Jien? Tiju. Għaxix le, mela. Le, Le, naf il-ħadi jena. U kienu religjuzi, ma. Għax ma eċt maħħom, taf kif. Allura, għax kiku eċt maħħom naħseb kon nispiċa fl-istess. Inta li għatifel ħazin, ma. Prova tkorri n-nanna. Miskina n-nanna. Le, Asqab ma moħħi, ma niddaħdar. Immaġina kora. U missire għaw mommok biex nipikċerja. Immaġina korazon kien bidra diskont ħattara, ċta, mux ċa. Jek mux bek weġġazziju kint. Le. Mux bek weġġazziju. Għax aħdar ta' Kom kiekut, ġenni, nejt il-Rosario fl-erba ta' fil-ħodu. Naħseb intom kolla tejdu. Jikon najdu bl-autopilot. Bl-autopilot kon najdu,